3 persuni nżammu arrestati wara tresqu l-qorti mixlija b'ħasil ta' flus fuq miljuni ta' euro fost oħrajn. Il-koppja Gordon u Ved De Bono ta' 46 u 45 sena rispettivament minn Whitline u Sean Higgins ta' 36 sena minn Raħa Ġdid ġew akkużati b'ħasil ta' flus billi allegatament ikkonvertow jew trasferixxew proprjetà meta kienu jafu jew kellhom suspett li dik il-proprjetà nkisbet minn attività kriminali. Quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo, il-prosekuzzjoni talbet li tiġi sekwestrata l-proprjetà u l-flejjes tal-imputati. Il-koppja Gordon De Bono u Ved De Bono għandhom numru ta' kumpaniji fis-settur marittimu allegatament involuti f'ħasil ta' flus. De Bono waħdu tiġi akkużat li fil-kumpanija Petropoulos Limited li sa Ottubru ta' xar sin ilu kienet magħrufa bħala Tico Limited huwa żgwida b'mod qarri u fals lill-awdituri tal-kumpanija. Id-diviża 3 persuni mmexxija mill-avukat Roberto Montalto talbet għal ħelsien mill-arrest ta' 3 imputati. Dr. Montalto qal kif Gordon De Bono għandu akkużi simili fl-Italja fejn hemmhekk huwa ngħata ħelsien mill-arrest u tħalla jiġi Malta. Il-prosekuzzjoni ma qablitx ma' din it-talba minħabba l-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom fi stadju bikri. Il-prosekuzzjoni kienet immexxija mill-ispetturi Joseph Sherry, Omar Caruana u James Turner flimkien mal-avukati mill-Avukat Ġenerali Elaine Merġieqa u Cinzia Zoppardi Alamango. It-3 imputati wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom.